صارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة فالب وحدالينا بالجسم تبنك هاي فين المحبة فين ميلادا امتى مارين تولي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Ruħ John u Victoria Gawci. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew sewwa kif jixraq għal din il-laqa mal-Mulej Ġesu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, bil-grazzja tiegħek f'dan iż-żmien tal-għid, arfajna iżjed it-tieba tiegħek magħna, kattara iżjed fuqna u għamel li dawk li jinteħliest mill-qerq ta' dnub iħadnu aktar bisħieħ ix-xhieda li tajtna tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-Anġlu tal-Mulej qal lil Filippu: muru waqbad it-triq li tieħu lejn in-nofsinhar minn Ġerusalemm mal Gaza. Din hi fid-deżert. Filippu qam u telaq u sejjer jara raġel mill-Etjopja, Enjuku uffiċjal għoli tal-Kandiċi, sultana tal-Etjopja, li kien jieħu ħsieb it-teżori kollha tagħha. Dan kien ġie Ġerusalemm biex jagħti qima lill-Alla. U sejjer lura kif kien bil-qiegħda fuq il-karru tiegħu kien qiegħed jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajja. Imbagħad l-Ispirtu qal lil Filippu: mur, ersaq ma' ġenb il-karru. Filippu mar jaħġel lejn ir-raġel. Kif semgħu jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajja staqsih: dan li qed taqra qiegħed tifhmu? Dak wieġbu: kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jurinix? Imbagħad stieden lil Filippu biex jitla' bil-qiegħda ħdeh. Is-silta tal-Iskrittura li kien qiegħed jaqra kienet din: bħal naġa meħuda għal qatla u bħal ħaruf sieket quddiem min iġiżżu, hekk hu ma fetaħx fommu, aksuh u kien imċaħħad mill-ġustizzja. Min qatt jista' jirrakkonta fuq nislu għax neħħewlu ħajtu minn fuq l-art. Mela qal l-Ewnuku lil Filippu: għajdli nitolbok, għal min qiegħed jgħid dan il-profeta, għalih innifsu jew għal xi ħadd ieħor. Imbagħad Filippu fetaħ fommu u beda minn din is-silta tal-Iskrittura jxandarlu l-Evanġelju ta' Ġesu. Huma sejrin għalhom it-triq waslu f'post fejn kien hemm l-ilma u l-Ewnuku qal: ara, hawn l-ilma, x'qiegħed iżommni li ma nitgħammitx. Imbagħad ordna li waqfu l-karru, niżlu t-tnejn fl-ilma u Filippu u dan għamlu. Malli telgħu mill-ilma l-Ispirtu tal-Mulej ħataf lil Filippu, l-Ewnuku ma raħx iktar u baqa' sejjer fi triqtu kollu ferħan. Filippu sab ruħu f'Ażotu
u għaddej minn dawk l-inħawi kien ixandar l-Evanġelju f'kull belt sakemm wasal Ċesarija. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Birku popli lill-Alla tagħna, semmu l-għana tat-tifħir tiegħu u li jżommna fost il-ħajjin u ma jħallix riġlejna jotru. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew, isimmu u ngħidilkom intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi lilu sejjaħ fommi, tifħiru kien fuq il-sini. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Jina il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħatni ma jġibux lejja u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun imgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatra lill-missier ħlief dak li hu minn Alla, huwa dan li ra l-missier. Tassew, tassew ngħidilkom, min jemmen għandu il-ħajja ta' dejjem. Jiena huwa l-ħobs ħaj. Missirietkom kielu il-manna fid-deżert u mietu. Jiena huwa l-ħobs li niżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena huwa l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Joħorġu żewġ punti sbieħ li għandhom jimlewna bil-kuraġġ f'dan id-diskors ta' Ġesu. Kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Forsi qatt ma baħna. Aħna tfal tagħna nippruvaw insibulhom l-aħjar għalliema. Nippruvaw nibatuhom fl-aħjar skejjel. Nippruvaw insibu għalliema li jagħtuhom edukazzjoni sħiħa għax irridulhom il-ġid. U nagħmlu sewwa. Imma mbagħad għandna l-aqwa għalliem u maħniex kapaċi noqogħdu għalih. Bħal dak l-istudent, bħal dak it-tifel li fort li ssibtlu l-aħjar għalliem, imma jmur u ma jagħtix każ dak li jgħidlu li mgħallem tiegħu, l-għalliem tiegħu. Hawnhekk il-mulej Ġesu qed jgħidilna u kulħadd ikun mgħallem minn Alla u kull min jisma' jitgħallem minnu jiġi għandi. Iju iżjis b'umiltà bħal tifel ċkejken. Noqogħdu ftit għat-tagħlim li l-mulej jagħtina. It-tagħlim li l-mulej jagħtina mhuwiex biex jikmanda fuqna, mhuwiex biex jassarna, imma anzi għal kontrarju biex aħna jkollna il-ħajja fih. Biex jien ikolli il-għena ta' qalbi, il-paċi.
It-tieni punt, l-istess sentenza li jispiċċa l-Vanġelu. Jiena huwa l-ħobs huwa ġismi li nagħti għal ħajja ta' dejjem. L-Ewkaristija mija xejn għajr turija tal-għotja ta' Ġesu lili u lilek. Mhux biex ngħid ara kemm iħobbni u nieqaf hemm, imma biex jien insir Ewkaristija. Awtur Kristjan hekk kiteb jien nirċievi l-Ewkaristija biex insir Ewkaristija. Jien immur nitqarben nirċievi l-ħobs maqsum biex issa x'in noħroġ il-barra mill-bieb tal-Knisja jiena wkoll insir ħobs maqsum għall-oħrajn. Mhux ta' bxejn Sant Injazju ta' Antiokkja qabel il-martirju tiegħu imur jikteb lill-insara ta' Ruma li jsir jaf li qegħdin jitħabtu biex jeħilsuh u jgħidulhom ħalluni niġi mitħun mis-snien tal-annimali selvaġġi biex insir Ewkaristija. Din hija l-missjoni tagħna eżies. Aħna li nitqarbnu, aħna li nersqu qrib Ġesu, anke l-kelma tqarbin. Il-mulej Ġesu jiġi qrib tiegħi biex jiena wkoll inkun kapaċi nsejr qrib ta' ħaddieħor billi ngħinu l-xulxin, billi niddedikaw il-ħin tagħna lil xulxin. Ejjew nitolbu din il-grazzja li bil-għajnuna tal-Ispiritu Santu aħna kuljum insiru ħobs maqsum għall-oħrajn. Ħut Jeżies Alla ried jiġbidna lejn imħabtu meta bagħat lill-ibnu fid-dinja. Jew nrisqulu it-talbiet tagħna u ngħidu flimkien dawwalna bid-dawl ta' ibnek. Dawwalna bid-dawl ta' ibnek. Għati lill-adulti li f'din is-sena rċevew is-sagrament tal-Magħmudija fil-lejl tal-Għid biex huma jikbru fil-għarfien u fl-imħabba tiegħek nitolbu. Mulej bid-dawl tiegħek. Għal-bnedmin li qegħdin ifittxu l-verità biex huma wkoll jaslu għad-dawl tal-fidi. Nitolbu dawwalna mulej dawl. Nitolbu partikolarment hekk għal ħutna Maltin u Għawċin li ħallew pajjiżna u qegħdin jgħixu f'art barranija, l-emigranti tagħna, il-missjonarji tagħna biex huma wkoll ikunu immexxija u imqawwija mill-kelma ta' Ġesu. Nitolbu. Għalina l-kol biex faqda sħiħa ma' Kristu il-ħobs tal-ħajja li nirċievu fl-Ewkaristija jenna wkoll nofru ħajjitna għal xulxejn. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Għatina mulej Alla tagħna bl-għajnuna tal-kelma u tal-ħobs Ewkaristiku li aħna ngħixu aktar għalina nfusna imma għal Kristu li miet u rxoxta għas-salvazzjoni tagħna. Int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, intressaqtna lejk u tajtna sehem min natura tiegħek Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu il-verità tiegħek kif inti jarraftna bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru bil-glorja tiegħek, iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien, il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli, niżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennulek. Għaddejs. Nizlu għarkubtejna jew min ma jistax jgħod bil-wieqfa. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, intu tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjieba, tkun imbirek
isem adistig. Alleluia, alleluia. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-missieri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu siedna. Kejjew ngħidu hekk dawn it-tliet afamarijiet nofruhom illum għal bżonnijiet u għal qawmien fil-fidej tal-immigranti tagħna Maltejn u Għawċin. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, sultana tal-familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Maria jifraħu tenna, alleluja, għax nagli inti snaqlek tkun ommu, alleluja, il-mewt reba kif kien ħabbar, alleluja, għalina l-Allah